Bl-ewwel biċċa xogħol. Ħani semgħu l-Joseph Muscat jitkellem dwar ir-rixafil għaliex għamel ir-rixafil Lawrence Gonzi. Qabel noħorġu l-feature, di ħaġa oħra li tagħmel inti. Inti taqra l-mobile waqt il-programmi. L-ewwel programm li ġejt tiegħi l-istess, iċempillek il-mobile u tirrispondi. Mu vera xejn. Waqt il-programm qed tilab. Ġitba faħxija li qed tajt, iġri qed tikdeb fuq quddiemi. Xelt il-mobile hekk werġajt fejtu. Ħillu l-mobile. Minti tikdeb hekk, skuż. Nikdeb, qed nara kkejja bajt. Tara li għafastu biss, qed tikdeb. X'etna? Id-darba l-aħħar rispondejt il-mobile. Irrispondejt il-mobile fil-programm. Baġara xejn. Baġara. Bis-serjetà. Bis-serjetà iva. Mamma mia. Mela, naraw daqsxejn, il-Joseph Muscat. Sekonda, l-unika lingwa li jifhem il-Prim Ministru hija dik, il-pjan ma jifhimx. Ok. Tajjeb, issa. Però, sekonda wa. Tara, qed tidoqol fil-mowba. Qed nitfih. Ma ġibtux. Biex titfih qabel ma. Ma ġibtux. Qed li qed tiġib il-mowba x'offer jidda. Itfih. Mela, il-kwistjoni ta'